Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil jibqa' jinsisti li la darba l-Partit Nazzjonalista jkun fil-Gvern lest jirtira ċ-ċittadinanzi kollha li jkunu ngħataw taħt il-programm ta' investiment individwali. F'intervista rrekordjata mxandra l-ħadd filgħodu fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil akkuża lill Gvern Laburista li qed jinjora lill-Oppożizzjoni u jirrombla fuq il-poplu Malti u Awċi. Minkejja dan iħossu komdu jgħid li la darba jkun il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern dan jieħu deċiżjonijiet skont kif jaħsibha u mingħajr konsultazzjoni. Illi darba il-Partit Nazzjonalista ikun fil-Gvern, iwaqqaf din l-iskema, ibiddel din l-iskema u jirtira iċ-ċittadinanza ta' dawk kollha li jkunu ħadu ċittadinanza Maltija taħt din l-iskema. Simon Busuttil qal il-kritika tiegħu kontra l-programm ta' investiment individwali hija minħabba li jara din il-liġi bħala immorali u bla prinċipju. Minkejja dan huwa qal il-Partit Nazzjonalista qed jitlob xi emendi. Minkejja li l-Oppożizzjoni kienet konsultata, il-kap tal-Oppożizzjoni qed jisħaq li ma saret ebda konsultazzjoni. Terġa' qed tiddaħħal mingħajr konsultazzjoni ta' xejn. Dwar il-budget, il-kap tal-Oppożizzjoni ammetta li dan il-budget jippreżenta numru ta' miżuri tajbin. Ara dan huwa budget mimli miżuri li ħafna minnhom huma tajbin. Dak li hu tajjeb jien minister ngħidu ħażin u hemm ħafna miżuri f'dan il-budget illi huma tajbin. Intant Simon Busuttil qal li t-tnejn flaxija se jkun qed juri l-istampa kollha ta' dan il-budget u skontu jitkellem dwar il-viżjoni alternattiva tal-Partit Nazzjonalista.